Vienna, onestament, sal-bira kienet waħda mill-iktar ibliet siguri li fid-dinja. Allura, mwet ma kienx qed jistenna attakk bħal dan, attakk ukoll li sar ftit sigħat qabel ma beda l-curfew tal-miżuri li ttieħdu mill-Gvern Awstrijak kontra l-imxija tal-COVID-19. U inserta wkoll li l-bieraħ filgħaxija kienet serata vera sħuna. Allura ħafna nies għal dawn ir-raġunijiet kienu barra. Allura sfortunatament l-attakkanti sabu fil-mira tagħhom kien hemm ħafna nies li kienu preżenti. Iż-żona kienet magħluqa u ġifieri hawn preżenza ta' pulizija li ikbar anke l-bieraħ filgħaxija, l-armata ġiet mitluba tinżel fit-toroq biex tgħin biex ovvjament tgħin iktar il-pulizija iżommu l-attakki li kienu qed isiru f'żoni differenti fiċ-ċentru storiku ta' Vienna. Bħala miżura ta' sigurtà l-istaff illum qed jaħdem mid-dar u bħala Maltin nistgħu ngħidu illi ma ġejniex affettwati b'mod dirett minn dak li għandu x'jaqsam mill-attakki. Ovvjament l-affett psikoloġiku jibqa'.